Raġel li fiż-żużija tiegħu intrikeb mid-droga, seraq biex jissostanzja l-vizzju u ħallas għar-reati li wettaq b'sentenza ta' ħabs, qasam l-esperjenza tiegħu ma' One News dwar ir-realtà li teżisti għal eks priġunieri li wara li jiskontaw is-sentenza ikunu jixtiequ jibdew paġna ġdida f'ħajjithom. Ir-raġel xtaq li jibqa' anonimu għaliex jemmen u esperjenza l-istigma u l-ġudizzju li jeżistu fil-konfront ta' nies li jkunu xelfu difrehom mal-ġustizzja, anke jekk ikunu ħallsu għal emilhom. Ħadna lura aktar minn 2 deċenji meta beda jagħmel użu mis-sustanzi u bla ma jaf sar jiddependi fuq id-droga. Għalkemm inti tkun wieqaf mid-droga, jekk terġa' tmiss, isek qatt ma waqaft. U d-droga dejjem hija xi ħaġa li inti tmur għaliha biex tgħid ħanaħrab mill-realtà, mis-sitwazzjoni li nkun għaddej bħalissa. U għalilna li d-droga ġibek skjaf u ma taħsibx dwar il-konsegwenzi u reperkussjonijiet ta' ċertu emil. Inti tibda bil-craving l-ewwel mhux bl-uġigħ fiżiku. Tibda bis-sensazzjoni li ħadd droga u ħatkun aħjar. Ma fil-verità kull ma tagħmel il-ħofra tiegħek stess u qed tkabbar il-problema. M'intix ħassolvi problemi, ħatkabbar il-problema u minflok ħadd tiġi bniedem razzjonali li għandek l-intellett tiegħek ħadd tiġi annimal letteralment istint biss. Hemm dik xi ħaġa li trid lilha u sa qabel toħodha ma toqgħod kwiet. U konsegwenzi m'intix ħadd ikkalkula. L-eks priġunier qalilna li kemm dam fil-faċilità korrettiva ta' Kordin segwa diversi programmi u korsijiet edukattivi, iżda ir-rutina u s-sens monotonu ta' ħajja fil-ħabs jibqgħu hemmhekk. Qiegħed fl-istess 3 metri b'4 u ġurnata wara oħra, sena wara oħra, miliet wara ieħor, għejt wara ieħor. U letteralment il-ftit kuntatti ma' barra, iktar kemm jgħaddi żmien, flok iktar titlifhom, iktar jonqsu. Minkejja li ilu 5 snin li skonta s-sentenza, ir-raġel istqar li s-soċjetà ma tagħmilha faċli xejn biex wieħed jerġa' jibda paġna ġdida, speċjalment fejn tidħol id-dinja tax-xogħol. Għandi kwalifiki u ħafna mid-drabi jaċċettaw ġifieri qabel tissemma l-kondotta kien hawn min anke letteralment tagħni l-uniformi. Mbagħad inti wieħed jitolbok isma' ġibli waħda l-kondotta, taqbad l-uniformi u ttielu lura. Tgħidlu skużani ma nistax għax il-kondotta tiegħi jinċabsa. Staqsejnieh x'inhu dak li jżommu milli jerġa' jaqa' l-vizzju, issa li qed jipprova jibni ħajja ġdida, tant li anki qed isegwi kors fl-Mkast. Meta niftakar id-delużjoni li kelli jien, meta nara nies ħirġin u jerġgħu jidħlu wara sena, jien ma rridx inkun mhux ħankun dik il-persuna li jerġa' rani ħadd ieħor dieħel u jerġa' nagħti dik id-delużjoni li taw lili nagħtiha lil dak il-priġunier li jixtieq joħroġ imma ma jistax. Ir-raġel appella l-aktar empatija u inqas ġudizzju mill-pubbliku in ġenerali, speċjalment fejn jitlu ċertu kummenti insensittivi fuq il-medja soċjali, għaliex ħafna drabi dak li jkun ma jkollux idea tal-istorja u jikkummenta bla ħsieb. Imma wara kull persuna fil-ħabs hemm ukoll familja u individwi li jħobbuha.